Is-Sindku Nazzjonalista tan-Nadur Għawdex Edward Said ħabbar li mhux ser jikkontesta l-elezzjoni tal-kunsilli lokali li ser issir f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Is-Sur Said li jiġi deputat nazzjonalista Awċi Chris Said ħabbar id-deċiżjoni tiegħu fuq il-profil tiegħu ta' Facebook. Waqt li naqas milli jsemmi l-fatturi li wasluh biex jieħu din id-deċiżjoni, deskritta minnu bħala diffiċli. Qal li m'għandux dubju li din id-deċiżjoni ser tintlaqa bidwejjaq minn ftit nies u b'ferħ minn oħrajn. Madankollu qal li d-deċiżjoni tiegħu kienet jagħmilha b'konvinzjoni u anke wara li qis bosta fatturi. Is-Sur Said qal li m'għandux għax jispjega pubblikament il-fatturi kollha li wasluh sabiex jieħu din id-deċiżjoni. Madankollu qal li jinsab ċert li b'dan il-mod ser ikun qed jagħmel il-ħajja aktar faċli għal kull min jista' jinteressa ruħu li jagħti kontribut fil-komunità tan-Nadur. M'għandix dubju li din id-deċiżjoni ser tintlaqa bidwejjaq minn ftit nies u b'ferħ minn oħrajn. Qed nieħu dan il-pass b'kuxjenza nadifa għax naf li fl-aħħar 3 snin ħdimt tal dak illi wett. Għalħu Chris Said li fis-sajf illi għadda ikkontesta għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista mal-kap attwali Adrian Delia.